gideb, isterizmu u biża' mill-bidla quddiem folla isterika fil-Car Park tal-Fosos, il-mexxej Laburista Robert Abela indirizza r-reli tat-tielet ħadd tal-kampanji elettorali b'aktar messaġġi negattivi u attakki kontra l-Partit Nazzjonalista. U dan meta wieħed kien qed jistenna li l-lider Laburista kien se juża l-ħin tiegħu biex jispjega aktar il-wedijiet li ppreżenta 48 siegħa biss qabel. Iżda Abela fid-diskors mimli isterizmu u narrattiva tal-passat miktub għalih biex hu kemm jaqrah ipprova jiġbor ġieħ il-partit tiegħu bl-għażla tal-preżenza ta' persuni bħall-eks Ministru tas-Sebgħinijiet Joe de Bonogrek billi qal li din hi għażla bejn il-passat u l-futur. U dan meta fit-tnedija fl-aħħar tal-manifest spikkat il-preżenza tal-eks ministri Elik Xiberra Strigona, Carmen Uvella, Charles Mangion u Louis Grech. U l-passat mbagħad, il-passat, issibuh l-għażla hija jekk issa mmorru lura jew immorru il-qudiem bejn il-passat u l-futur. Minn dal-korruzzjoni ħadna xi ħaġa. Ħalli daw, ħalli lejn, qedtu ejwa, qedtu Kristu kellu tnej, wieħed tajjeb u qed ħażin, qedtu aħna ma nħalli lit-tajjeb. Madankollu u anke konferma li din kienet mossa ta' paniku mill-partit li jmexxi. Min jinsab f'paniku se jżidu l-attakki li jkomplu jduru għal-politika l-antika tagħhom. Fid-diskors li qara, il-mexxej Laburista qal li l-partit tiegħu qed iwiegħed tnaqqis fit-taxxa għalkemm naqas milli jgħid li jrid jibgħat lin-negozjanti li jkunu fil-bżonn biex jiddejnu minn għandu stess kif iddikjara fil-manifest elettorali nnifsu. Fuq kollox, kompla l-attak ta' Abela fil-konfront ta' tmexxija ta' Joseph Muscat meta qal li din l-għażla hija akbar minn dik li qatt saret s'issa. U din id-darba hi importanti iktar minn qatt qabel. Fost aktar attakki u messaġġi negattivi f'diskors li lanqas biss dam nofsija, il-lider Laburista tenna li issa jrid itejjeb l-ambjent għax isu nesa li Labour għamel 9 snin fil-gvern. U dan meta t-tielet reli konsekuttiv reġgħet wara pal kollox id-Deputy Leader Chris Fern fil-waqt li d-Deputy Leader liħor Daniel Mikallef għaxul mażul mill-lider ingħata spazju jitkellem sa mill-bidu tal-kampanja fl-ewwel Masreli.